Ingħata derizmuhu iktar friska ġnien Raymond Caruana fil-Gudja biex ikompli jservi ta' pulmun aħdar għar-residenti. Dan ix-xogħol ta' tisbieħu rinnovar li sar mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi kien jinkludi fost oħrajn it-tħawwil ta' pjanti ġodda madwar il-ġnien, rinnovar tal-gazebos, banki ġodda, dawl modern u pavimentar ġdid. Anke l-funtana fil-ġnien sarula tiswiet fiha bl-installazzjoni ta' sistema mekkanika ġdida. Is-Sindku tal-Gudja Romeo Baldacchino qal li dan il-proġett isaħħaħu jġeddet l-identità ta' dan l-ispazju biex jirrifletti ħtiġijiet tal-lum. Hawnhekk sar ħafna xogħol estensiv fil-ġnien Raymond Caruana għall-Gudja. Hawn ħafna xogħol li għaddej taħt l-art irrigation, xogħlijiet tad-dwal, fejn anke saru l-kameras ġodda dwal li nista' ngħid li wieħed jiġi flaxija hawnhekk il-ġnien ġie ħafna mdawwal u sabiħ. Fi żjara fi ġnien Raymond Caruana l-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonet sostna li dan il-proġett huwa parti mill-impenn tal-Gvern biex ikompli jinvesti fi spazji miftuħa għal ġid tal-familji u l-komunitajiet. Irrikonoxxa li dan ix-xogħol dam numru ta' xhur biex jitlesta, iżda argumenta li r-riżultat finali wassal għal ġnien modernu sabiħ fejn il-familji jistgħu għattaw il-ħin liberu u fejn it-tfal jistgħu jilagħbu f'ambjent sigur. Il-Ministru Bonet qal li l-interventi u proġetti oħra li għaddejjin minn diversi entitajiet tal-Ministeru għall-Infrastruttura huma parti mill-ħidma tal-Gvern li jagħti spazji miftuħa iżbaħ lura lin-nies.